Għal-ħabta ta' tlieta ta' wara nofsinhar numru ta' lokalitajiet madwar Malta esperjenzaw qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Fosthom Liklin, il-Madlena, Ħalluqa, Birkirkara, Marsa Skala, Taslima, Limsida, Santa Venera, Ħażabbar, Ħal-Qormi, il-Mosta, Birżebbuġa, Ħattart, Iż-Żurrieq, il-Qrendi, Ħal-Kirkop u l-Florjana. Xi wħud mill-lokalitajiet id-dawl dan biss maqtuħ għal ftit sekondi. Tuħ li se takkawża ħsarat akbar f'apparat tad-dar milli kieku nqata' d-dawl u ġie wara ftit tal-ħin. Lokalitajiet oħrajn damu mingħajr dawl għal bosta sigħat. Kelliema tal-Ene Malta qalet li jid-dawl mar għal madwar satejn filwaqt li n-nies li ċemplu One News qalu li jid-dawl mar għal aktar minn 3 sigħat. Fost dawk li ġew affettwati kien hemm il-bini tal-Parlament li dak il-ħin il-Kumitat tal-Abbozzi kienet jiltaqa' biex ikompli jiddiskuti il-liġi tad-divorzju. Jirriżulta li l-kawża tal-qtuħ kien ħsarat fil-kejbil tal-Power Station tal-Marsa. Il-provvista tal-elettriku ġiet tan-normal għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar. 15 ilu il-Ministru Tonio Fenek qal li l-Korporazzjoni Ene Malta għandha biżżejjed kapaċità biex tlaħħaq mad-domanda tas-sajf.